Aħna nemmnu f'Alla li jeduka il-poplu tiegħu. Alla joffri li jagħmel magħna f'kull żmien l-istess kif għamel mal-Lud meta kienu fid-deżert. Naqraw fid-Deuteronomju. Fart imwarba mar isibu f'deżert ta' Ajjat Waħxi. Dar miegħu u ħaħsibu. Ħarsu bħal mimmi ta' għajnejh. Bħal ma lajkla il-bejt tat-tajjar u tittajjar fuq ulieda, tiftaħ ġwenħajja u ttellaħħom u ġorrom fuq ġwenħajja, hekk il-mulej mexxihom waħdu u ebda Alla ieħor ma kien miegħu. Ma' din fl-istess ktieb tad-Deuteronomju għandna t-tixbieħa sabiħa fejn id-deżert mqabbel ma' post ta' kura, ma' sptar, fejn Alla jikkura biex ifejjaq lilna lkoll. Dan hu Alla li r-Randan ta' kull sena jippreżentalna. U Alla li jimxi magħna biex jedukana u jiffurmana. Alla li jagħmel lilu nnifsu preżenti fiċ-ċirkustanzi l-aktar konkreti li ngħixu fihom, anki jekk dawn ikunu ħżiena jew ta' tbatija. Huwa Alla li jieqaf ma' kull persuna u jimxi magħha bil-pass tagħha, hekk li gradwalment, pass wara l-ieħor, hija tkun tista' toħroġ mid-deżert tal-ħajja. Jgħidilna il-profeta Iżajija. Bħal raj jira il-merħla tiegħu, bidrijaw jiġma l-ħrief u fiħdanu jerfaħħom u n-naċi reddaw imexxihom bil-mod il-mod. Alla imexxina biex insiru bnedmin sħaħ, mifruda midnub u marbuta mar-rieda tiegħu. L-ewwel u qabel kollox u jkellem lill-qalb. Isibna propju fejn aħna nħossu l-vojt, fejn aħna mweġġa, fejn aħna mifnija bid-dubji. Imisna biex ifejjaqna propju fejn aħna konfużi, fejn aħna l-aktar dgħajfa quddiem vizzi bħad droga, ix-xorb u l-logħob li bil-mod il-mod ineżżawna minn kull dinjità. Aħna l-isfijiet nemmnu li hawn jinsab is-sigriet tas-sistema tas-soċjetà tagħna. Li narfu lil Alla bħala l-ewwel edukatur u li ma nibżgħux nitlu f'din ir-relazzjoni edukattiva li hu jixtieq iwaqqaf magħna, kemm bħala individwi kif ukoll bħala soċjetà. Alla li nemmnu fih aħna jakkumpanjana anke fejn aħna naqgħu u nċedu għal ħażen ġo fina u madwarna. Il-fatt li llum il-ħajja tagħna qed tiġi mfassla u maġuna minn elementi li jxekklulna l-libertà, anke meta fil-fond ta' qalbna nixtiequ nkunu onesti, qed iwassal biex jinħolqu sitwazzjonijiet ta' deżert. Dawn huma sitwazzjonijiet fejn il-korruzzjoni faċli telibna, fejn issir ħsara morali jew fiżika li diffiċli tirrepara. Meta nidħlu f'relazzjonijiet irregolari u ma narawx mod kif nibdlu r-rotta. Dawn sikwit huma sitwazzjonijiet fejn aħna naqtaw qalbna. Imma llum aħna l-isfijiet nixtiequ ntennu b'qawwa kbira li anki f'dawn l-istess ċirkustanzi Alla qatt ma jaqta' qalbu mill-bniedem. Alla għandu fiduċja kbira fina. Ir-realtajiet koroħ ta' ħajjitna li l-Alla ma jnafruhx u ma jdejquhx. U jħabbat biex niftħulu ħalli jidħol,
biex lil dik il-persuna u lil dik is-soċjetà jiffurma u jħarisha bħal mimmi ta' għajnejh. B'ħafna paċenzja Alla jedukana biex insibu l-qawwa li tiffurmana u tiffurmana umanament u spiritwalment. San Pawl jikteb: deret il-grazzja t'Alla għas-salvazzjoni lill-bnedmin kollha. Itrawimna inwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażan u l-ġustizzja u t-tieba f'dan iż-żmien u nistennew it-tama ħinja u d-dera tas-sebħ tal-Kbir Alla u Salvatur tagħna Ġesu Kristu.